Palma wednikom ħbib tiegħi se nassistu għal sensiela ta' forsi 2 jew 3 programmi fejn fiha ser nitkellmu kif fi żmien l-Apostlu Pawlu il-kredenti dawk li kienu jemmnu fi Jexua is-Sid u s-Salvatur tagħna, dak li ħafna jsibuh bħala Ġesu, kienu baqgħu xorta jimxu mal-liġi u l-istruzzjonijiet li Alla tal il-poplu tiegħu Iżrael. Illa li hemm bżonnu dan il-programm? Dan il-programm hemm bżonnu minħabba dawk il-ħafna kredenti illi disgrazzjatament qed jiġu mqarqa meta qed jiġu malma li illum ma għadniex taħt il-liġi. U fil-fatt qed nagħmlu dan il-programm fil-preparazzjoni tagħna għal festa ta' Pentekoste, waħda mis-7 festi li Alla ordnanna nżommu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Jiġifieri li ma nifqu qatt nagħtu is-sem tagħna nieħdu sem f'dawn il-festi, nżommu memorja tagħhom, niltaqgħu bħala kongregazzjoni, nfaħru l-Alla bil-kant, bil-liturġija, bit-talb, nagħmlu studju bibliku, nagħmlu fellowship u nżommu il-jum qaddis. 7 festi illi l-Knisja moderna illum warbet u minflok tas-sisti u iżżomm festi pagani li huma magħmulin mill-bniedem u maħniex fil-fatt ordnati minn Alla biex inżommuhom. Qed nirreferi għal festa ta' l-Xmas u l-Easter u ħafna festi oħrajn li jinżammu f'ċertu knejjes differenti għaliex nafu li hemm mal-40,000 kongregazzjoni kristjana differenti u kollha għandhom it-twemmin differenti tagħhom. Jiena pereżempju meta kont nattendi fi Knisja Evanġelika hawn Malta Pentekostali kienu anke jiċċelebraw il-festa ta' San Valentinu li nafu hija festa pagana. L-argument tagħna f'dan il-programmi li ser nagħmlu huwa sabiex iwasslu messaġġ ċar mill-Iskrittura, ħanuru mill-Iskrittura, ħanuru mill-kitba tal-Bibja, mill-kotba tal-Bibja kif l-Apostli wara li Kristu tal-sema, wara il-mewt il-qawmin mill-mewt u tluħ tas-sema tal-Messija, xorta baqgħu iżommu it-Tora. U għal dan l-eżempju ser nitkellmu fuq l-Apostlu Pawlu. Fil-fatt Pawlu illi ħafna jinterpretawh ħażin, ħafna jibdedox Pawlu għalinna li m'għadniex taħt il-liġi, Pawlu għalinna biex ma nżommux aktar is-sibt, Pawlu għalinna biex ma niċċelebrawx il-festi u ħafna minn daw l-argumenti. Ejja naraw x'qed jgħid Pietru, l-Apostlu Pietru, meta jitkellem fuq l-itri ta' Pawlu, araw x'jgħid Pietru fit-tieni ittra li Pietru stess qed jikteb lill-kredenti mad-dinja kollha, da mhux qed jiktibhom lin-nies li kienu jgħixu ġo Iżrael ta' daw l-itri tqasmu mal-kongregazzjonijiet imxeddin mad-dinja, kongregazzjonijiet li kienu jemmnu f'Jexua, kienu jżommu li Jexua bħala s-Sid u s-Salvatur tagħhom jafu li mingħajr il-fidi fih m'hemmx salvazzjoni, imma fl-istess ħin xorta baqgħu jimxu mal-liġi tal-Alla, xorta baqgħu sottometti taħt it-Tora. Araw x'qed jgħid Pietru lil daw in-nies fuq l-itri li kiteb Pawlu, it-tieni ittra ta' Pietru, kapitlu 3, vers 16. Hekk kiteb fl-ittri kollha tiegħu li fihom tkellem fuq din il-ħaġa. Dawn l-ittri ta' Pawlu ġifieri qed jirreferi Pietru hawn, dawn l-ittri fihom xi ħwejjeġ li huma tqal biex wieħed jifhimhom. U dawk li ma jifhmux u li mhumiex sħaħ biżżejjed ifissruhom ħażin għat-telfin tagħhom stess. Hekk jagħmlu wkoll mill-kotba oħra ta' l-Iskrittura. Mela hekk twissija li Pietru qed itina ċara ejja noqogħdu attenti kif ninterpretaw dak li qed jgħid Pawlu fl-ittri tiegħu. Mhux Pawlu biss, anzi Pietru qed imur oltre minn hekk qed jgħidilna anke skrittura kliem li imqaddes fil-kelma tagħna, fil-liġi tiegħu, fit-Tora illi interpretawha differenti. Din hija twissija serja ħafna għal dawn li l-ħafna li jgħidu llum m'għadniex taħt il-liġi.
Biex nibdew naraw dan il-programm l-ewwel ma rridu naraw huwa min kien da Pawlu. Illa li aħna nafu li Pawlu kien bniedem li kien joqtol il-dawk li kienu jemmnu fil-Messija. Kien jiġru warahom, kien jġib litri ta' awtorità biex seta' jmur jaqbadhom mbagħad hemm joqtluhom. U dak kien xogħol Pawlu. Sakemm fit-triq ta' Damasku nafu l-istorja, nafu li dellu Jaxua stess fejn qallu Pawlu għaliex qed tippersegwitani għaliex ħateqpa' ġej kontrija. U f'dak il-moment din id-dera li Pawlu aċċetta li Jaxua bħala s-Sid u s-Salvatur tiegħu mhux ferbatijiem mhix xi ħaġa li jagħmel millum. Għalha nafu li jagħmel madwar 13-il sena il-bot minn kulħadd jistudja it-Torah jerġa' ma ninsewx Pawlu kien bħalma jgħidu stess wieħed mill-aqwa studjużi tal-kelma t'Alla, it-Torah il-liġi kien jafa bl-amment. Imma x'ġara, il-mument li ġew iċċimbuċ ma' Jaxua, issa rid jara x'qed tgħid il-liġi fuq dan Jaxua. Ma jfissirx li Pawlu ma baqax jimxi mal-liġi, anzi fil-liġi kien jara lil Jaxua. Għaliex għax Jaxua huwa l-liġi, Jaxua huwa t-Torah, Jaxua huwa il-kelma ta' Alla ħajja. U l-kelma ta' Alla, x'inhi l-kelma ta' Alla? Il-kelma ta' Alla huma l-ewwel 5 kotba li nsibu fil-Bibja, dak li aħna nsejħulhom il-kotba l-5 kotba ta' Mosè. Fejn Alla ta' il-liġi tiegħu lill-poplu ta' Iżrael. Għal 13-il sena dan l-istudjuż għaref reġa' mar u qatt jistudja dak kollu li kien jaf mill-bidu imma issa mill-punto di vista mill-viżjoni ta' Jaxua bħala s-Sid u s-Salvatur tiegħu. Issa seta' jifhem aktar il-liġi x'inhi. Mhux warraba għax issa terlu Jaxua. Imma seta' jifhimha aktar u għax seta' jifhimha aktar, seta' jżomma aktar b'mod kif suppost iżomma milli kif kien iżomma qabel. Dik għal-famuża kelma ta' legalizmu fejn ħafna biex juru kemm huma bravu jgħidulek inti timxi mal-liġi, int legalist. Le, legalist, mhux għax timxi mal-liġi. Legalisti u kienu dawk in-nies li kienu jagħmlu liġi biex iżommu l-liġi, dawk legalisti. Il-dawk kien jgħajjar Jaxua, ma kienx jgħajjar il-min jimxi mal-liġi, anzi nafu li kull meta fejja il-xi ħadd Jaxua dejjem qallu mur u tidnibx aktar. X'jiġifieri mur u tidnibx aktar? Jiġifieri mur u tagħmilx aktar dnubiet u id-dnub x'inhu? L-Apostlu Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna illi id-dnub huwa ksur tal-liġi. Qed jgħidilhom morru u tiksrux il-liġi aktar. Issa ibdew żommu il-liġi ta' Alla il-Missier. Imma ejja ħalli naraw mela min kien da Pawlu, ma ninsewx Pawlu kien nerġa' ngħid dak il-bniedem li kien jippersegwita il-Messjaniċi fi żmienu li meta dellu Jaxua ikkonverta qed ngħidu diġà li kien wieħed mill-aqwa qorrif tal-kelma t'Alla illi kellu jerġa' jistudja allura issa kollox bil-viżjoni ta' Jaxua quddiem għajnejh u għaldaqstant Alla għażlu l-dan Pawlu sabiex ikun il-bniedem li wassal il-bxara it-tajba lill-ġnus. U ħafna min jaħseb li l-bxara tajba bdiet mill-Vanġelu ta' Mattew. Il-bxara tajba ħbib tiegħi Alla ħabbara lil Abraham. Il-bxara tajba nsibuha fil-ktieb tal-Ġenesi wara l-waqa ta' Adam u Eva. U dan kien ix-xogħol li kien jagħmel Pawlu, kien iwassal il-messaġġ tal-bxara tajba kemm lil dawk il-Lut li ma kinux jemmnu fil-Messija u kemm ukoll lil ġentili dawk li ma kinux qasbiss jemmnu f'Alla ta' Iżrael. Imma il-moment li kien ikellimhom Pawlu x'kien jiġri? Kienu jibdew jemmnu fil-Messija u kien jibdew iżommu il-liġi. Inti m'għandekx Iżrael, il-poplu ġewwa Iżrael iżomm il-liġi u l-oħrajn dawk li qabel kienu ġentili u issa ġew imlaqma jistgħu jagħmlu li jridu. Aħna dejjem ngħidu hemm Alla wieħed, hemm poplu wieħed, Iżrael, il-poplu t'Alla ma jsejjaħx bl-ebda isem ieħor, imma il-poplu t'Alla jsejjaħ Iżrael, l-Assemblea ta' Iżrael, il-poplu ta' Iżrael.
U għaldaqstant Alla wieħed, poplu wieħed taħt liġi waħda. Ma jagħmilx sens li grupp ta' nies għandhom liġi u grupp ta' nies għandhom il-libertà u jistgħu jagħmlu li jridu. Letteralment hija banali anki taħsibha u veru. Ejja ħalli naraw allura min kien da Pawlu. Jekk Pawlu kienx iżomm il-liġi, jekk kienx qed jgħallem il-poplu jimxi mal-liġi, jew kienx qed jgħallem lill-poplu biex issa qed jemmnu f'Jaxua ejja ħalli ma nagħtux kasu. U l-punt li għana ħorġu l-qudiem huma kif Pawlu kien għadu jżomm il-liġi permezz li jiċċelebra is-seba' festi. Ma ninsawx Pawlu kien Fariżej. Meta ngħidu Pawlu kien Fariżew, ma jfissirx li kien xi wieħed minn dawk illi Jaxua kien wissina minnhom kien widdibhom u lilna wissina minnhom. Il-kelma Fariżej ma tfissirx nies żiena, Jaxua widdeb xi Fariżej. Iva daw kienu nies li kienu jgħallmu mod u jagħmlu ieħor. Kienu pereżempju jilbsu it-tzitzis, kienu jilbsuhom twal biex in-nies jarawhom u jgħidu daw importanti daw in-nies. Il-dawk kien iwiddeb minn dawk wissina Jaxua. Imma Pawlu kien Fariżew. Xi ħaġa li fit-twemmin, u għek irid noqgħod attent li ma jqumx xi ħadd jinterpretana ħażin, imma dena ħajkolli ngħidha, fit-twemmin Jaxua għalkemm kien widdeb il-Fariżej imma kien jemmen bħalma kienu jemmnu il-Fariżej. Spiritwalment qed ngħid, mhux meta niġu biex nagħmlu l-liġijiet biex nipproteġu l-liġi. X'irrid ngħid? Pereżempju inti kellek il-Fariżej u kellek is-Saduċej, illi ma kinux jaqblu bejniethom daw. Il-Fariżej kienu jemmnu fil-qawmin mill-mewt, is-Saduċej ma kinux jemmnu mill-qawmin mill-mewt. U għadhom hekk sal-lum ġifieri. Jaxua f'dal każ kien jaqbel mal-Fariżej għax kien jemmen fil-qawmin mill-mewt. U hemm ħafna aktar punti minn daw tajjeb, ejja ħalli nkomplu. Pawlu jgħidilna li kien Fariżew. Issa, ejja ħanaraw Pawlu x'qed jgħidilna allura fuqu innifsu u x'ġara fil-ħajja tiegħu. Pereżempju kien morru fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 23 vers 6 naraw hekk ara. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa tas-Saduċej u l-oħrajn kienu min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajjat fis-Sinedriju, ħuti, jien Fariżej u bien il-Fariżej. U għalhekk li qed isirħaq minni minħabba t-tama fil-qawmin minn bejn l-imwieta u hekk naraw il-Pawlu l-intelligenza tiegħu waqt li qed jiġi akkużat li hu għamel xi ħaġa ħażina, kien kapaċi b'daw il-ftit kliem għajjem argument issa bej il-Fariżej u s-Saduċej. Imma stess qed jgħidilhom intu ġibtuni hawn għax jiena nemmen fil-qawmin mill-mewt. U s-Saduċej li kienu qed iresquh ma kinux jemmnu fil-qawmin mill-mewt. U niftakru fl-istorja kienet qamet kbira fis-Sinedriju fil-fatt u Pawlu kien ġie meħluż. Din hija il-mentalità ta' Pawlu kien daqshekk għaref Pawlu li seta' jiżgaċċa minn dak li kienu qed jattakkaw u daw għall-argument bej l-edewwa tiegħu dawk li resquh quddiem is-Sinedrej. Jekk imorru pereżempju Fatti, il-Ktieb tal-Atti, kapitlu 24 vers 14, jgħidilna hekk Pawlu għal. Jiena dan nisqallek skont it-triq tal-mulej li huma jgħidu la setta, jiena naqdi lill-Alla ta' missirijietna u nemmen dak kollu li hemm fil-liġi u il-profeti. Dan huwa Pawlu. Dan huwa Pawlu li ħafna qed jgħidu lilna qed jgħidilna biex ma neqgħux taħt il-liġi. Dan huwa dak il-Pawlu li l-Knisja Moderna Amerikana llum tinterpreta u tgħid illi m'għadniex taħt il-liġi għax Pawlu qed jgħid. Bil-maqlub, Pawlu qed jgħid li ma jistkix, ma jibżax jgħid li jemmen dak kollu li hemm miktub fil-liġi u fil-profeti. Hawnhekk diġà b'din l-iskrittura wieħedha b'dan il-vers 14 f'kapitlu 24 jaqa' dak kollu li l-Knisja Moderna illum qiegħda twassal b'erq lil ħafna bħalma allura issa nerġgħu morru għat-twissija ta' Petru għat-telfin tagħhom stess. Araw x'qal
Pietru. Dawn l-itri fihom xi ħwejjeġ li huma tqal biex wieħed jifhimhom u dawk li ma jifhmux u li mhumiex sħaħ biżżejjed ifissruhom ħażin għat-telfin tagħhom stess. Hekk jagħmlu wkoll mill-kotba l-oħra ta' l-Iskrittura meta qed jgħid hawnhekk li ma jifhmux Pawlu qed jirreferi għal dawn ħafna nies li joħorġu mill-kolleġġi bibliċi. Tajjeb kollhom diplomi tmur fl-uffiċċju tagħhom taralhom ċertifikati mwaħħlin mal-ħajt aqqas għandhom għalfejn jbajdu għax aqqas għandhom ġiex pulzini kwadru ħajt jidher biċ-ċertifikati li għandhom. Biex imbagħad dak l-istudju kollu jiġiedulek illi illum aħna m'għandniex għalfejn niċċelebraw il-festi tal-Mulej għax dawk mhux għalina u dawk m'għadhomx għoddu. U dan huwa dak li qiegħed jgħid Pietru meta qed jitkellem fuq Pawlu. Pawlu qed jagħmilha ċara. Jiena nemmen dak kollu li hemm fil-liġi u fil-profeti. Jekk hemm xi ħaġa li nafu li qiegħda miktuba fil-liġi hija li jiena ma nitbiddilx. Dak li qal Alla ma jinbidel qatt, ma jista' jwafqu ħadd m'għandu l-awtorità, ħadd m'għandu l-qawwa u l-poter jibdel xi mandament bħalma nafu li saru. Ħadd m'għandu l-awtorità, ħadd m'għandu l-awtorità u l-qawwa li jgħid illi issa m'għadniex taħt il-liġi. Min qed jgħallemek jiddispjaċini huwa mqarraq fit-telem tiegħu forsi ma jafx li huwa mqarraq jiena mhux qed ngħid li dawn in-nies jagħmlu apposta, ma irrid noqogħdu attenti. Illa għaliex meta aħna mqarqin u qed nagħmlu l-qerq qed inqerqu b'ħadd ieħor. U di ħataqpa sejra, ħataqpa d-dur, jisa rota, taqpa miexja u qed inkaxkru ħafna nies għat-telfin tagħhom stess kif għalilna anke l-Apostlu Pietru. Hawnhekk qed naraw Pawlu allura li kien wieħed mill-aqwa studjużi Pawlu smani ma kienx bħal ħafna li jagħmlu ta' joqgħod jgħid fit-tali kapitlu fit-tali vers. Fi żmien Pawlu ma kienx hemm kapitli u ma kienx hemm vrus. Fil-fatt meta naqraw l-ittra ta' Pawlu kif jitħaddet Pawlu. Pawlu jgħid x'imkien hemm miktub, aqas jaf kultant fejn hemm miktub, imma jgħid x'imkien hemm miktub u jikwota x'hemm miktub. Illum biex nuru kemm aħna bravi noqogħdu ngħidu f'dak il-kapitlu f'dak il-vers. Jiena biex qed naqra dal-iskritturi qed ngħidhom ukoll qegħdin miktubin hawn mhux għax nafhom bl-amment, mhux l-iskop tiegħi li noqgħod nitgħallem in-numri, jiena l-iskop tiegħi li nitgħallem il-kelma t'Alla, għax bil-kelma t'Alla nimmatura mhux billi noqgħod intellettom bla. Dak il-paragrafu u dak il-vers, daqshekk ma ħan impressjona l-Alla mhix ħan impressjonah, ħan impressjona n-nies. Għaddis jgħidu kemmu bravu dal-Bibja jafa bl-amment. Minta mux li tkun taf il-kapitlu u tkun taf il-vers. Li tifhem x'qed jgħid Alla. Meta Alla qed jgħid din hija perpetwa, din il-liġi hija perpetwa, din il-liġi hija permanenti, din il-liġi titteqpa' sseħħ minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dik irridu nifhmu x'jiġifieri titteqpa' sseħħ minn ġenerazzjoni għall-oħra. Allura nerġa' ngħid biex nikkonkludi dan l-ewwel programm. X'jiġifieri irridu niċċelebraw il-seba' festi tal-Mulej. Li huma s-seba' festi tal-Mulej? L-ewwel ma nibdew għandna il-festa ta' l-Għid il-Kbir. L-Għid il-Kbir mhijiex dik il-festa tal-Xox li tiċċelebra l-Knisja Kristjana tajjeb. Il-festa tal-Għid il-Kbir hija meta Alla ħares il-poplu tiegħu il-missirijietna mill-jasar tal-Eġittu u għaddihom għal-ħelsien tagħhom minn taħt il-ħakma tal-Farawni. Aħna bħala kredenti f'Jaxxua il-Messija meta nagħmlu din l-ikla u ħanitkellmu fuq din l-ikla fi programmi oħra, niftakru mhux biss x'Alla x'għamel ma' missirijietna, imma niftakru Alla x'għamel magħna meta lilna ħellisna minn taħt il-jasar tax-xitan u ħarriġna liberi issa, ma liberi mhux biex niksru l-liġi tiegħu, liberi mill-jasar tax-xitan. U dik hija l-ewwel festa li niċċelebraw. Għalkemm il-festa tal-Għid il-Kbir mhijiex ħansejħula jum ta' mistrieħ, m'iniex dik li aħna nsejħula Xabatt. Ix-Xabatt jiġi l-għada. L-ewwel ġurnata tal-festa tal-ħobs għażmu. Għandek festa ta' 7 ijiem fejn fiha jieklu dak il-ħobs jiebes ħafna li xejn komdu biex tieklu il għaliex għal 7 ijiem
Aħna rridu nibqgħu niftakru dak Alla x'għamel ma' missierietna u x'għamel magħna meta ħlisna minn taħt il-ħakma tax-xitan. U Alla għalilna l-ewwel jum u l-aħħar jum ta' din il-festa jridu jkunu jiem ta' mistrieħ. Ġifieri jekk ħajġu matul il-ġimgħa irridu nifqu minn dak kollu li qed nagħmlu u niddedikaw il-jum lill-Alla il-missier. Nintaqgħu bħala kongregazzjoni aħna jekk nagħmlu ta' Malta Messjanika għal min jaħseb li dawn l-affarijiet ma tistax tagħmilhom. Aħna ta' Malta Messjanika xhieda ta' dan kollu testimonjanza qawwija u soda illi dawn l-affarijiet iva għadhom jistgħu jsiru llum. Iridu jsiru llum u hemm mezz kif tagħmilhom. Aħna niltaqgħu dakinhar min ikun jaħdem għandna l-kalendarju illi nixtruh kull sena apposta fih għandna il-festi meta ġejjin skont il-qamar u għaldaqstant nistgħu nippjanaw u nibbukjaw il-ġranet leave tagħna minn fuq il-post tax-xogħol. F'dak il-jum tal-festa, l-ewwel jum tal-ħobsażmu u l-aħħar jum tal-ħobsażmu s-seba' jum niltaqgħu bħala kongregazzjoni nfaħru l-mulej bil-kant, bit-tifħir, nitolbu, nagħmlu l-liturġija, nagħmlu studju bibliku, u mbagħad nagħmlu fellowship u nqattaw ħafna ħin flimkien hemm nitkellmu normalment fuq l-affarijiet ta' Alla. Nippruvaw kemm jista' jkun f'daw il-ġranet ma nitkellmux fuq affarijiet personali tagħna. Għaliex huwa jum iddedikat għal Alla. Nagħtu testimonjanzi tagħna kif salvajna, kif sejħilna l-mulej fejn konna meta smajnieh sejħilna. Kif ħariġna mill-ħama li konna marqin fih. Hekk inqattaw il-jum tagħna. U nieħdu pjaċir ħafna. Wara daw iż-żewġ festi tasal il-festa li bħalissa qed nippreparaw għaliha, il-festa ta' Pentekoste li wkoll hija festa ta' jum ta' mistrieħ. Qedtilkom diġà fil-programmi tal-Attolomer din is-sena l-festa ġejja it-2 ta' Ġunju u għaldaqstant aħna diġà nafu li dakinhar ser nintaqgħu biex bħala kongregazzjoni biex nobdu dak li Alla qed jgħidilna biex insegwu l-kmandamenti ta' Alla. Niltaqgħu u l-istess infaħru lil Alla l-missier bil-kant, bit-tifħir, bil-liturġija, bit-talb, bit-testimonjanzi, bl-istudju bibliku. Mbagħad jiġu l-festi tax-xitwa ħanedulhom hekk. Għandek il-festa fejn nedula il-festa tad-daq ta' trombi, għaliex id-daq ta' trombi, għaliex fiha niftakru illi Jaxua dalwaqt reġa' ġej. Meta inti qed iddoqq it-tromba qiegħed ixxandar xi ħaġa u f'dan il-każ din it-tromba qed tfisser żewġ affarijiet, qed tgħidilna li Jaxua dalwaqt reġa' ġej, wasal biex jasal, u min-naħa l-oħra qed issejħilna biex jekk qed ngħixu f'xi dnub ejja ħaniefqu ħalli meta jiġi Jaxua ma jsibniex qed ngħixu fid-dnub imma jsibna mixjin kif suppost. L-istess din il-ġurnata jekk tiġi mit-tnejn sal-ġimgħa noħduha festa, noħduha għalif minn fuq ix-xogħol, niltaqgħu bħala kongregazzjoni u flimkien inqattaw il-jum bħalma nqattaw il-festi l-oħra. Wara l-festa tad-daq ta' trombi għandna mbagħad l-iktar jum solenni fl-istorja ta' Iżrael. Dak li ħafna aħna nsibuh bħala Jom Kippur, ma tantx għandna kelma għaliha bil-Malti, forsi jum l-espansjoni, imma huwa jum fejn fih issa niftakru mhux li tiġi l-Messija jerġa' imma li issa rridu nidhru quddiem Alla għal ġudizzju. U din hija ġurnata fejn Alla ordnalna biex jekk hu possibbli sa fejn hu possibbli insumu, min jista' jagħmel 24 siegħa ma jekolx u ma jixrobx jagħmilha, min jista' isum b'xi mod partikolari, forsi mhux daqshekk sawma sħiħa, imma allaqas tipprova toqgħod nieqes minn dak li tista' sakemm is-saħħa tal-bniedem ittieħ sewwa. Imma huwa jum fejn fih ma jkollniex issa biss studju bibliku wieħed, imma jkollna tlieta. U allura ħana niltaqgħu nibdew pereżempju mal-10:30 u nibqgħu sejrin qisu sa xi 6:30 is-7 ta' filgħaxija
niltaqgħu kollha flimkien, nagħmlu ċertu talb liturġiku partikolari fejn nitolbu maħfra lill-Alla minn dak kollu li nistgħu nkunu qed nagħmlu anke jekk ma nafux bih u nsemmu ħafna affarijiet, speċjalment il-ħsara li aħna nagħmlu lill-ambjent mingħajr ma nafu, pereżempju, il-fatt li nsuqu l-karozzi u qed nagħmlu ħsara fl-ambjent, ħafna minn dal-affarijiet. Mbagħad ikollna sezzjoni oħra wara l-offsinar, ikollna break bejn session oħra, fil-break xorta neqgħu hemmhekk, xorta neqgħu hemm nitkellmu forsi anki mhux uffiċjali ma nintaqgħu bħala grupp u nofru xi talb għal xulxin u minn dal-affarijiet, nerġgħu nieħdu break ieħor mbagħad filgħaxija ikonna l-aħħar session, dik is-session fej fl-aħħar tagħha indoqqu x-xofar, il-ħoss tax-xofar illi tirrappreżenta l-vuċi tagħha u tirrappreżenta il-fatt li feluq dik il-ġurnata dak il-ħin Alla qiegħed jaħfrilna ħtijietna. Huwa jum sabiħ interessanti ħafna għal min irid jemmel u jiċċelebraħ. Wara dak il-jum mbagħad għandna festa oħra ta' 7 ijiem, il-festa ta' tabernakli, jew kif insibu aħna l-festa ta' Sukot fejn Alla ordnanna nagħmlu fl-arajjex għal 7 ijiem sabiex niftakru kif Alla kien ħassib mis-sirjietna fid-deżert. Issa naf li ħafna forsi jippruvaw jikkummentaw u jgħidu ħafna affarijiet, mhijiex diffiċli biex tagħmilha di aħna ta' Malta messjanika nagħmluha, tista' tmur tikkampja jekk inti tħobb il-camping, tista' forsi anke tella gazebo fuq il-bejt tiegħek u tqatta ħafna ħin taħt din il-gazebo mal-familja titkellem fuq il-kelma ta' Alla u forsi tagħmel xi teachings mal-familja tiegħek jew fil-każ tagħna aħna niltaqgħu l-komunità kollha u nagħmlu hekk. Imma mhix xi ħaġa impossibbli li ssir tajjeb. Fil-fatt l-ewwel ġurnata hija jum ta' mistrieħ Xabat u mbagħad mhux is-7 ġurnata hija jum ta' mistrieħ imma it-8 jum. It-8 jum fejn huwa dak il-jum li Jaxua stess qal illi u kien l-ilma li jagħti l-ħajja. Meta Jaxua qal dan id-diskors kien qed jgħidu waqt din il-festa waqt ċelebrazzjoni mera fil-juża grandjuża xi ħaġa li kieku nista' jiena minn mullura fi żmien u ngħixha dil-ġurnata li jitellaw l-ilma minn ġola bira u jitellaw beħ fit-tempju fost id-daq tal-istrumenti, l-ajjat, il-kant, il-ferħ, iċ-ċerimonja li kienet issir sakemm il-qassisin jaslu fuq l-artal u jferraw dal-ilma l-istess ilma li mbagħad kien jintuża matul is-sena għaċ-ċerimonji l-oħra kollha. Kien f'dan il-mument illi Jaxua qal jgħajjat tgħidlek il-kelma u qallhom jiena u l-ilma tal-ħajja. Ma jfissirx li qallhom isma' dik komplux tiċċelebrawha. Kien qed jgħidulhom dak l-ilma għal min qed jirreferi, kien qed jgħidulhom dak l-ilma jirreferi għalih. Imma imkien ħbib tiegħi ma nsibu fl-iskrittura, imkien ma nsibu fil-profeti, imkien ma nsibu fil-testament imġedded u fil-kitbiet messjaniċi li daw il-festi m'għadhomx jibqgħu jgħoddu, m'għadhomx jibqgħu isiru, m'għandniex għalfejn nżommuhom, ma nsib bil-maqlub, Alla ma jitbiddilx. U għalhekk huwa importanti li naraw x'qed jgħid Pawlu. U se nitkellmu fuq Pawlu fi programmi oħra. Allum f'dan il-programm ħanieqaf l-ewwel wieħed minn din is-sensiela waslulkom it-tieni programm dal-waqt sakemm nerġgħu nagħmlu programm ieħor fi sem sħabi ta' Malta Missjanika insellmilkom.